Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek u nilqek għall-aħħar program tagħna din id-darba. Mhux Santa Teresa tkellimna, imma sentik ħiel ta' ktieb ieħor, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tferraħna. Insejħu Trinità f'wostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, ammen. Se ngħidu talba differenti wkoll minn tas-soltu llum, waħda mit-talbiet sbieħ li komponiet il-Qaddisa. Għaltlu Ġesu, għamel li jiena nsalva ħafna rwieħ li llum lanqas ruħ waħda ma tintilef u li l-erwieħ tal-purkatorju kollha ikunu salvi. Ġesu għaltlu għaffillita jekk qed ngħid ħwejjeġ li m'għandhomx jingħadu. Jiena ma rrid xejn aktar Ġesu tiegħi ħlief li nferħek u nfarġek. Ekku eżis semmija, jiena inħossni li verament kienet grazzja. Iva nħossni ħinja li ilħaqna l-estejna dawn iż-żewġ volumi dwar il-Qaddisa tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Ħadna 3 skedi jekk tiftakru biex għamilna l-ktieb Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-limna. Storja ta' ruħ. Għax tassew li b3 manuskritti li jsawru din l-autobiografija tagħha, din il-Qaddisa għalmitna kif għandna ngħixu l-ħajja nisranija tagħna bl-akbar imħabba u fiduċja f'dik li sejħet it-triq iż-żgħira ta' tfulija spiritwali. Imbagħad, jekk tiftakru, għamilna wkoll 3 skedi spiċċajnihom id-darba l-oħra dwar Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna l-aħħar ħsibijiet. Għax tassew li fil-kliem li qalet minn ġoqieħ ta' sodda fl-infermerija fl-aħħar xhur ta' ħajjita waqt li wriet ħsibijietha lil ħuta s-sorijiet, kienet qisha qiegħda tkellem lili u lilek direttament sabiex turina kif għandna nilqgħu it-tbatijiet kollha tar-ruħ u tal-ġisem minn idejn Alla. Ħalli nuruħ eżis semmija imħabbitna u nissieħbu ma' Kristu fis-salvazzjoni tal-bnedmin. Mbagħad se nsemmi hawn volum ieħor sabiħ ferm. Jekk Alla jrid dan jirnexxili l-qudiem nagħmlu xi skedi oħra fuqu. Jismu Santa Teresa tal-Bambin Ġesu id-darba tiktbilna itri mażula tal-Qaddisa għax fl-itri li kitbet lil tal-familja u lil sħaba s-sorijiet fl-istess monasteru tal-Iżjē waqt li bl-akbar sinċerità u sempliċità tat lil dawn kollha l-ogħla xhieda ta' mħabba lejhom u lejn Alla. Anki hawn jisa qiegħda tikteb lilek direttament sabiex tgħallmek kif fil-prattika tal-ħajja ta' kuljum għandek tfittex li tagħmel ir-rieda t'Alla fil-ħwejjeġ żgħar dejjem u kullumkien u dan fuq kollox tgħidilna ħalli noħġbu lil Ġesu aktar milli biex niksbu il-merti għalina nfusna. Sentikom ħiel eżis semmija mir-raba volum li jiġbor fih poeżiji, drammi u talbiet li kitbet il-Qaddisa. It-titlu ta' dan il-ktieb hu
Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tferraħna. Dawn il-kidbiet diversi tal-qaddisa juru kif jiridet tferraħ lis-superjuri l-sħaba s-sorjiet waħda, skont xi festa li kienu ikunu qegħdin jiċċelebraw pal-professjoni jew l-anniversarju tal-professjoni ta' sister jew oħra jew bħal festa tas-superjura żgur li Santa Teresa tal-Bambin Ġesu kellha wkoll f'moħħha li tferraħ lill-komunità kollha u dan jidell aktar fid-drammi ta' tjiba li kitbet biex jinħadmu fir-rekreazzjoni fl-imkien tas-sorjiet kollha sew jekk f'lejliet il-miliet u sew f'xi okkażjoni oħra ta' festa. Jekk tiftakru dan id-dram tal-miliet konna għamilnieh kien sabiħ ħafna. U jeħtieġ eżis semmija li ma ninsewx li dawn il-kidbiet ħarġu minn qalba meta kienet bdiet tinħakem minn uġieħ kbir fil-marda li ħakmita u minn dbatijiet ġewwinija kbar fil-lejl tal-fidi li ġi fuqha fl-aħħar xhur ta' ħajjitha. Fil-qalba tal-Knisja il-qaddisa ridet tkun l-imħabba li tagħti qawwa u saħħa, ħeġġa u żelu, dawl u ispirazzjoni lil kull min iħobb lill-Alla fuq kulħadd u qabel kollox fl-oqsma kollha tal-ħajja. Semmija ejjew naraw x'kienu hekk u hekk l-importanza u t-temi tal-poeżiji tagħha. Aktar ma naraw u nistudjaw il-poeżiji tagħha, aktar nifmu li Santa Teresa tal-Bambin Ġesu ridet dejjem tkanta l-għanja tal-imħabba, tassew li jarfet kif tolli u terfa l-ftita tal-ħajja ta' kuljum, hekk limitata dejjem imma aktar u aktar fl-eluq tal-monasteru ta' klawsura. Ollietom f'livelli li jilħqu s-sema u l-wesat li jmorru lem mill-orizzonti l-aktar miftuħa. Dan tagħmlu din qaddisa bis-saħħa tal-ħolma sabiħa u kbira tal-imħabba safja li ma teħel f'xejn iżda titqawwa u tieħu ħajja dejjem ġdida f'kull ċirkostanza tal-ħajja. Il-poeżiji tal-qaddisa huma meħtieġa iva għall-għarfien dejjem aktar sħiħ tal-qaddisa. Kien hemm min stqarre li fil-poeżiji tal-qaddisa insibu l-istess sempliċità ta' tfal b'sens profondu tal-għaġeb tal-ħwejjeġ spiritwali. Insibu l-istess telqa sħiħa fidejn il-maħbub divin b'inizjattiva bla għeda sabiex dil-qaddisa tkun tista' taħtfu. Għax eżis semmija dil-qaddisa xtaqet ħobb lill-Alla bħalma qatt ma kien maħbub u fis-sewwa kollu iħabbitu b'mod li qatt ħadd ma ħabbu. Kif jettilkom eżis semmija minn dan il-ktieb, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tferraħna sa nagħmlu poeżija waħda li hi poeżija numru 8 u li jisimha It-talba ta' bint Qaddis. It-talba ta' bint Qaddis. U l-importanza
ta' din il-poeżija hija ġejja mill-fatt li hija l-ewwel waħda li nistgħu ngħidu li l-qaddisa kitbitha għalija nfisha. Missiera kien miet fid-29 ta' Lulju 1894 fil-Kastell Lamus wara 5 snin ta' tbatijiet umiljanti fil-marda li kienet ħakmitu. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu bil-fors li ħasset ħafna din it-telfa ta' dak li kienet ħares lejh bħala qaddis. Iżda dejjem tfarġet fit-tifkiriet tiegħu u din il-poeżija li se nagħmlu turi s-sentimenti profondi tagħha meta wara li kienet bħal tilfitu mill-waqt li kienet daħlet fil-Karmelu tal-Iżjeh għax ma baqgħetx tgħix taħt is-saqaf tad-dar tiegħu mhux veru u aktar miljum li l-marda tiegħu ħakmitu hekk bisħieħ illi lanqas seta' biss imur jara lill-uliedu fil-pallatorju tal-monasteru. Issa bħal sabitu dil-qaddisa mill-ġdid, iħares leha u jħarisha mis-sema u f'talba ħirġa mill-qalb sa tistiednu iqalleb magħha l-album tal-familja u bil-kelma li kellha tifsiriet kbar għaliha saħansitra quddiem Ġesu wkoll il-kelma ftakar se nisimgħuha spiss fil-poeżija ftakar iġġiblu quddiem għajnejh l-aħwa kollha. Iżda fl-ewwel stanza titkellem mill-om għażiża tagħha Zeli waqt li fl-aħħar stanza turi id-batijiet u l-glorja tal-missier innifsu. It-tqanqil tal-qalb, il-qaddisa joħroġ ċar u sabiħ kif se naraw fit-tliet stanzi li fihom titkellem minnha nfisha, iżda l-aktar fis-stanza 7 fejn berba' kelmiet skultorji iġġibilna x-xena fl-intimità tal-Belvedere fl-Bazzonezza hawnhekk id-dar fejn kienet toqgħod flimkien ma' missiera u maħuta. Jekk fl-istanzi ta' qabel dil-qaddisa talbet tal-ħuta waħda wara l-oħra, hawn ma toħroġ bebda talba għalija nfisha, iżda tagħmel meditazzjoni tal-eternità li tiddi f'wiċċ il-missier qaddis tagħha. Din il-poeżija sissemmija l-qaddisa kitbitha f'Awwissu 1894 meta bdiet diġà turi sewwa il-maturità spiritwali tagħha waqt li l-marda tat-tuberkulożi kienet bdiet tagħti l-ewwel sinjali tagħha. Ekku semmija nibdew bil-mod din il-poeżija tant sabiħa ta' din il-qaddisa li għajdna jisimha it-talba ta' bint qaddis. Hawn sa tkellem lill-omma l-ewwel ftakar li qabel fuq din l-arti li għedha tiegħek kien biss li tożna ta' dawn uliedek it-talba jisma' ħarisna jibqa' u lilna l-kol birek. Saddu lejn missiera papa. Hemm fuq int mill-ġdid sibt l-omna l-għażiża li qablet kienet telqet lejn il-patrija qaddisa. Issa li fis-sema it-tnejn qed issaltnu. Lilna il-kol ħarsu qaltlu. Ftakar, papa, fil-maħbuba Marija it-tifla il-kbira, bintek il-kbira, leżes għal qalbek, papa, ftakar li ħajtek imarret timla bimħabba bil-ħlewwa u l-ferħ, għax Alla mill-preżenza tagħha. Għax Alla mill-preżenza tagħha qaltlu papa, inti jiċċaħħat. Għax din Mari kienet l-ewwel waħda li daħlet soru u l-missier kellu jiċċaħħat minna u ġveru. Għalek qed tajtek. Imma lid berikt li tbatija offritlek u fid-djamant tiegħek qaltlu. Lilek dejjem aktar. Ibqa'
inti ftakar papa. Hawnhekk issa semmija din. Il-qaddisa sa tiftakar f'Polin, oħta l-oħra Polin. Ftakar fil-ġawra sabiħa tiegħek papa li bħal ħaruf dajjef u timidu għaraft ara issa b'qawwa divina mimlija waqt li tmexxi tal-Karmelu il-merħla. Il-merħla ġifieri s-sorjieta xi kienu għamluha superjura għax ta' wliedek l-oħra isaret għax imbagħad hi kienet is-superjura anki ta' ħuta l-oħra sorijiet meta daħlu sorijiet qed tajt hawnhekk. O papa, ejja bexxi, lila li kienetlek hekk għażiża bla ma sema tħalli lill-Karmelu tiegħek. Ibqa' inti ftakar qaltlu. Sa tgħidlu issa hawnhekk għall-oħta Polin, Leon, din Leon kienet ma' soru wkoll, però ma daħlitx fil-Karmelu, kienet daħlet ma' kongregazzjoni oħra jgħidula tal-viżitazzjoni. Ftakar it-talba l-aktar bħeġġa li jattilet waħda inti għamilt, papa, u Alla semek għax bħal ħuta l-oħra għan fuq l-art jaġilju jiddi u sabiħ u minn għajnejn id-dinja fil-viżitazzjoni nħbiet. Iżda jidħob lil Ġesu u jimazza fis-sliem fix-xewqat kbar tagħha u fit-tnejjiet tagħha ibqa' inti ftakar. U hawnhekk sa tiftakar foħta ċelin li jafti tikbar minna. Papa ftakar f'ċelin il-għażiża tiegħek li bħal anġlu tas-sema kienet għalik minn xħin ħarsa tal-wiġ divin bażla glorjuża ġiet tippruvak. Int fis-sema qed issaltan, dibira mitmum għaliex qed tajtek għax din ċelin kienet tagħti ċans il-loħta Teris. Tidħol qabilha ċelin kienet ikbar minna biex tibqa' iddur b'missiera, imma issa qed tgħid int fis-sema qed issaltan u dmira mitmum. U allura lil Ġesu ħajjita b'offerta qed tagħti u lil bintek ħares li sikwiet ittennilek. Ibqa' ftakar papa. Issa hawnhekk eżis semmija din il-qaddisa sa titkellem fuq anfisha u tgħidlu ftakar papa fir-reġina ċkejkna tiegħek għal anfisha, l-orfni żgħira ta' Berezina, ftakar fil-passi xejn żguri tagħha, imma li jidek kuljum kienet tmexxi u papa ftakar fil-jiem ta' tfulita. Għax għal Alla biss l-innoċenza rid tħarsilha fix-xar isfar tagħha li kien isaħħar lill-għajnejn. Ibqa' inti ftakar. Ftakar kif fil-Belvedere fid-dar tagħhom jiġifieri fuq il-kubtej kon dejjem tqiegħda lil Terezina lila u waqt li talba kont lissen bir-ritornell ħelu tiegħek tbandala. Rifless tas-sema f'wiċċek kienet tara meta ħarstek profonda fl-ispazju kienet tintilef tal-eternità kontan nisbuħija. Ibqa' inti ftakar, qed tgħidlu papa tiftakar meta kont poġġini fuq il-kubtejk tajċi talba u tbandalni, imma hi kienet tħares lejn wiċċu, lejn wiċċ il-qdusija ta' missiera u titpaxxa bil-qdusija ta' missiera.
Semmi hawnhekk il-qaddisa sa tkompli tfakru u tgħidlu Papa, ftakar fil-ħdud kollha dawl. Meta ma qalbek kont tafasa kien jannaqa missiera, int fjur żgħir abjad tajta u lejn il-Karmelu ħallejta t-tir, ftakru meta kienet fil-ġnien u marret tagħti l-aħbar il-missiera li xtaqet tidħol soru missiera qata warda u tajjela. U Papa ftakar li fit-tiġrib kbir tagħha ġifieri ta' Teris, tal-imħabba sinċira inti tajta kull prova, fruma u f'bajje is-sema u rejta, ibqa' inti, ftakar qaltlu Papa, għax hawnhekk qed tgħidlu, int kellek imħabba sinċira għalija, meta kont imnikta, u inti rid tagħmel minn kollox biex jiena nidħol ta' 15-il sena sa għand il-Papa. Ħadni qaltlu. U għaw sa tajt, forsi tiftakru meta huma marru wara xulxin biex jieħdu bidejn il-Papa u hekk, meta wasal il-Papa kien hemm saċerdot u qallu isma' santità, qallu dan ġa għandu u li du oħrajn ta' sorijiet, qallu barra li qed titolbok din għandu oħrajn. U qed tgħidlu ftakar li tal-Papa fil-Vatikan fuq rasek tgħedet. Iżda l-misteru tifhem ma stajtx tas-siġil divin li mmarkak. Issa wliedek talbhom lilek irresqu salibek u tbatijietek huma jbierku għax it-tbatijietek tissemmija li wasluh fis-sema anke tbatijietek hekk se jagħmlu. Fuq ġbienek glorjuż, 9 fis-sema ġilji qed jiftħu li qed tajt għall-uliet li kienu mietu għall-ġenituri li hemm u għal dawn il-5 aħwa li għadhom jeżistu fid-dinja jagħmlu l-ħila tagħhom biex meta l-mulej isejħilhom imorru jerġgħu jingħaqdu familja waħda ekku wiċċ imwiċċ bal-mulej fis-sema. U qabel nagħlaq jien ekku eżis-semja nixtieq nagħmel appell jew suġġeriment biex min iħobb isifer imur l-iżjed, jien rnexxieli immur, kelli xewqa kbira li mmur u mort. Imorru ħafna Pellegrini, mhux ma' grupp ta' jien arranġajt kollox fuq l-internet, morna jien oħra għal 7 ijiem l-iżjed, 7 ijiem ta' serħan fil-mulej flimkien ma' din il-qaddisa tagħna. Hemm post viċin il-Karmelu fej propju għexet Terezina, jismu l-Eremitaġġ semmew ħalija l-Eremitaġġ ta' Santa Teresa dar sabiħa u kbira, immexxija minn 3 sister żgħażagħ fil-fatt hija dar apposta għal Pellegrini għaskiet mal-mulej. Minn hemm morna l-Karmelu, diversi drabi baġeb il-qaddisa, rajna l-kappella, fej kienet titlob il-kamra sempliċi li jeċet fija u ħafna oħrajn. Anka morna l-parroċċa fejn kienet tmur flimkien ma' missiera, ħuta, rajna konfessionarju fejn għamlet l-ewwel qrara, morna id-dar fejn għexet, Zorna l-Bażilika li bnew apposta lija u nżilna fil-kripta hemm fejn hemm missieru omma li issa saru qaddisin huma wkoll. Tħoss kwiet, paċi u serenità f'kull post li inti tmur. U faċli wkoll tmur għal-Enson, mhux bot mill-Liżja għal-Enson, morna fid-dar fejn twildet rajna l-kot tagħha, il-kmamar tagħha, l-kmamar tas-sodda fejn kienet tiekol, hemm xtara żissemmija. Morna l-parroċċa ta' għal-Enson. Rajna hemmhekk fejn għamduha, rajna il-fonti ta' fejn għamduha, fejn iż-żewġu missiera u omma, kun istiednek ekku li ma titlifx l-okkażjoni inti li issa taf sew fuq din il-qaddisa żgur li jagħmillek ġdid tmur f'dawn il-postijiet. Min ikun irid xi tarif ukoll jista' jċempilli taw jiena ngħinek bil-qalb kollha. U llum nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li tul dawn l-iskedi kont miegħi tisma' dan il-programm. Nitolbu lil din il-qaddisa Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex ittina dik il-ħeġġa qawwija li kellha hi li tagħmel biss ir-rieda talla. Insellimlek il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and
boce